Fi sforz kontinu biex jizdidu l-kliniċi ta' saħa mentali fil komunità infetħet klinika ġdida fil-kampus tal-isptar San Luqa, li minna sejkunu offruti izjiet servizzi l-klienti li jamlu użu mis servizzi ta' saħa mentali. Id-deputat per ministru, ministru għan saħa Chris Fern, esprima sodisfazzjon tijaw li permezz ta' dan il-sit se sejkumpli saħa il-prinċipju importanti tal-politika nazjonali għas saħa mentali, dik li l-kura kemm jistajkun jkun li l mill-isptar Monte Meli u l-Isptar Mater Dei. Fern spiega li dan is-sit temporanjament se jintuża mit-tim komunitarju tas-saħħa mentali li normalment joffri servizzi tiegħu fi ċentru tas-Saħħa ta' Ormi, fid-daw li dan jinsab maluq temporanjament minħabba xogħol ta' rinnovar. Id-deputat Prim-Ministru ringrazzja li tim ta' din il-klinika ta' xogħol li jagħmlu ma' aktar minn elfin klient. Intqal li din il-ħidma tinkludi anka żjarat fid-djar tagħhom u appoġġ b'mod telefoniku biex ikun żgurat li l-klienti ma jitilfux sessjonijiet jokura jew kura bla u li jingħata l-appoġġ kollu lill-klijenti u l-qraba tagħhom. Fil-jum tas-saħħa mentali Christopher l-appell tiegħu biex iżjed żgħażagħ jersqu lil-professjonijiet li jistgħu jgħinu l persuni bi problemi ta' saħħa mentali.